Il-Premju tal-President beda 7 snin ilu fuq inizjattiva fi żmien meta konna qegħdin noħolqu programmi differenti bil-għan illi nagħtu status lill-arti u lill-kultura fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. L-ewwel programm beda bi 3 ferat bi premju għat-tfal, għaż-żgħażagħ u għal proġetti tal-komunità. Biż-żmien rajna illi sakemm isib postu programm li dawk marbutin mal-komunità qed joħolqu impatt kbir fuq il-komunitajiet, il-gruppi differenti li qed jibbenefikaw. U allura bdejna biżmien naraw ħafna iktar organizzazzjonijiet, l-iktar ħaġa importanti organizzazzjonijiet li mhumiex tradizzjonalment magħrufin għal xogħol kulturali. Qed naraw organizzazzjoni qegħdin jintroduċu l-arti u l-kultura l-opportunità wkoll għall-artisti biex jibdew jaħdmu m'organizzazzjoni li forsi mhux għażla ovvja għax-xogħol tagħhom. Meta aħna ikonna innovazzjoni fil-mod ta' kif nindirizzaw vulnerabiltajiet, kemm meta qed nitkellmu fuq individwi kif ukoll gruppi, hija importanti immens u speċjalment meta jkun hemm dik il-kreattività fejn permezz tal-arti noħorġu id-diffikultajiet u nidentifikawhom u nkunu nistgħu nindirizzawhom. Naraw minn dan il-programm minn da set ħanajdu hekk ta' premijiet li ttieħdu l-lejla, nistgħu naraw id-diversità li hemm fil-ħsieb u fil-mod ta' kif se jkunu indirizzati gruppi u individwi differenti. Fosthom persuni b'diżabilità, żgħażagħ u tfal b'diżabilità, qed nitkellmu wkoll fuq persuni bi problemi ta' saħħa mentali, qed nitkellmu fuq gruppi differenti ta' nies li għandhom bżonn l-għajnuna tas-soċjetà, għandhom bżonn li nibnulhom ir-reżiljenza. U l-arti qed tintuża propju biex tinbena dik ir-reżiljenza permezz ta' xprunar ta' skills ġodda ħalli niżviluppaw il-potenzjal sħiħ tal-persuna. Meta l-persuna tħossha li qed tibni l-konfidenza fiha nfisha għax qed jiġi xprunat il-potenzjal tagħha. Allura tibda temmen fiha nfisha u bma wkoll tibda tħossha li qed tkun iktar valutata fis-soċjetà tagħna u tkun tista' tikkontribwixxi iktar. Dik hija reżiljenza importanti mhux biss għall-individu imma l-komunitajiet sħaħ tagħna. Il-benefiċjarji ħafna drabi ikunu membri ta' organizzazzjonijiet differenti, l-applikanti huma organizzazzjonijiet reġistrati bħala NGOs illi jaħdmu ħafna drabi b'mod dirett jew ma' artisti jew ma' organizzazzjonijiet oħrajn. Ix-xogħol tagħhom isir matul sena f'ċertu proġetti, issa naraw proġetti ta' 3 snin illi jintroduċu jew idaħlu elementi differenti ta' arti, tista' tkun anke xogħol audiovisiv, jista' jkun film, proġetti ta' mużika, minn daw kollha anke letteratura rajna illi l-iktar ħaġa importanti illi jkollha impatt dirett fuq min qiegħed jipparteċipa. Jiġifieri ħafna drabi proġetti bħal dawn il-proċess tal-proġett ikun ħafna iktar importanti mir-riżultat finali għaliex inti mhux biss li tagħmel il-produzzjoni fl-aħħar mhux li tippubblika l-ktieb imma li permezz ta' dak il-proċess kreattiv inti bħala individwu esprimejt ruħek, affaċċajt il-problemi tiegħek, anke ċelebrajt id-diversità kulturali tiegħek. U allura dawn huma proġetti li naħseb verament juru li s-saħħa tal-arti kapaċi veru ta' tisaħħa lill-bniedem. Naħseb li l-iktar li ħallew impatt biżmien u għalhekk il-Premju tal-President illum u dak li hu huma dawk il-proġetti illi verament ħadmu b'mod intensiv ma' grupp ta' nies minn artisti bravi u allura kellhom l-ispazju biex jiżviluppaw lilhom infushom. U din rajnija fi gruppi differenti minn persuni b'diżabilità intellettwali għal persuni li kellhom problemi partikolari, iżda wkoll nies li jridu jiċċelebraw il-komunità partikolari tagħhom. U speċjalment ix-xogħol magħmul miż-żgħażagħ. U naħseb dan turi id-diversità li l-premju qiegħed verament jagħti lill-kultura Maltija.